Saga ta' kważi 8 snin għal madwar 400 investitur intemmet b'wiċċ il-ġid b'deċiżjoni tal-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji li ordna lill-Bank of Valletta biex iħallashom kumpens ta' iktar minn 3,400,000 euro. L-investituri, ħafna minnhom anzjani, tilfu flushom wara li investewhom fil-Valletta Property Fund tal-Bank of Valletta. L-ilment ewlieni kien li l-bank ħajjarhom jinvestu f'dan il-fond għax kien meqjus investiment b'riskju baxx, iżda ir-riżulta falliment għax spiċċaw tilfu flushom kollha. F'deċiżjoni ta' 117 paġna, l-Arbitru Dr. Reno Borġ qal li l-bank naqas minn dmirijietu meta ma ssorveljax tajjeb l-investiment u ħareġ rapporti skorretti. Paul Bonello, il-konsulent finanzjarju indipendenti li ressaq dan l-ilment fisem l-investituri migduma, qal li l-inġustizzja saret fuq bosta, fosthom anzjani. Jiġi ċemmen pereżempju ta' dak iż-żmien, forsi għadkom tiftakruha, illi l-investituri mhux tant lili jgħidilhom put up or shut up. Illum nispera li l-pajjiż kiber u tallimna illi dan mhux il-mod kif kummerċant ikellem konsumatur. Spjega li dan ma kienx aċċettabbli għax li lin mill-beħ skorrett it-tmexxija tal-fond kienet kontra il-prospett kif maqbul. Nispera li l-bank tgħallem ħafna affarijiet, jidher li qed jieħu deċiżjonijiet tajbin f'ħafna sferi u jidher li qed jitgħallem mill-iżbalji tiegħu, żied il-kapital, neħħa trust business li qatt ma kellu għalfejn jieħdu fuqu, jidher li għamel riformi tajbin anke fil-wealth management tiegħu, jien dan nieħu pjaċir bih. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Arbitru qal li l-bank kellu jinnota l-età avvanzata ta' ħafna mill-investituri li kienu żgħar u li kien ilhom is-snin jistennew dan il-ħlas. Appella lill-bank biex iħares l-integrità u r-reputazzjoni tiegħu u jwettaq b'mod immedjat id-deċiżjoni tiegħu. B'reazzjoni, il-bank qal li qed jevalwa d-dettalji tad-deċiżjoni u se jiddeċiedi dwar l-azzjoni li għandu jieħu. Dwar it-twaqqif tal-Arbitru, is-Sur Bonello qal li dan żied il-protezzjoni tal-konsumatur b'deċiżjonijiet li jaslu fi żmien relattivament qasir. Kellna mis-selling massiv aħna bejn l-2000 u l-2014. Jiena nistma' mal-400 miljun euro went down the drain. Dan illum naqas b'mod drastiku. Tinduna anke mill-fatt li complaints lill-Arbitru li jirrelataw għal perjodu reċenti huma fl-investment speċjalment huma kważi xejn. Il-complaints li hemm huma kollha jirrelataw għal perjodu ta' qabel ma taħlet il-liġi tal-Arbitru. Fl-istqarrija, il-Gvern innota kif din id-deċiżjoni hija frott it-twaqqif tal-uffiċċju tal-Arbitru li ta' il-possibilità lill-investituri biex jirrikorru għandu.